In-Nutar tal-Kurja Robert Aquilina li wkoll il-perċimes għaqda Repubblika u hu l-kap veru tal-Partit Nazzjonalista kera l-Aquilina għal il-Gvern Laburista li fl-aħħar elezzjoni nagħta l-appoġġ tal-akbar maġġoranza fl-istorja politika f'pajjiżna u reġim. Skont l-istess Aquilina dan ir-reġim se jiġi fi Tmiemu. U għal dan fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook fejn ukoll kompla li huma m'għandhom l-ebda animosità jew mibeda lejn ħadd. Kemm Robert Aquilina u Ħuħ Carroll kif ukoll l-esponenti tal-fazzjoni estremista li tmexxi l-Partit Nazzjonalista u l-Gvern minn imnieħru bħal Jason Azzopardi u Kevin Kassar ħatem Beppe Fenekadami ma jidulfux okkażjoni waħda biex jattakkaw bl-aktar mod personali lill-esponenti tal-Gvern u tal-Partit Laburista. Saħansittra jattakkaw lin-nazzjonalisti stessi mhumiex parti mill-klikka estremista tagħhom. L-aħwa Aquilina għandhom dominanza qawwija fuq il-Partit Nazzjonalista, tant li persuni mitla sew fl-aħħar ġimgħat żvelaw anke ma' One News kemm għandu kontroll Carroll Aquilina fuq Bernard Gregg u anke fuq id-deputati l-oħrajn nazzjonalisti. Carroll kollox fideh, kienu qalulna dawn is-sorsi mid-dar ċentrali. U bħal Carroll Ħuħ Robert ukoll magħruf għall-istil aggressiv tiegħu ta' attakki personali baxxi fil-konfront ta' kull min l-estremisti jgħażlu jiddeċidu jattakkaw u li jkissru politikament.